Lejla tajba bibtijaj Milanisti u anke mumiex u illum nilqakom għal din il-partita post-match reaction profanejda bil-Malti imma kull dan ma toħroġ lix ta' wara Milan-Chelsea. Milan-Chelsea rebħa għal Chelsea ta' 2-0 kontra il-Milan San Siro, rebħa però ġiet ikkondizjonata mir-referi Siberio x'jismu illi għattini sena konsekuttiva reġgħu telfuna l-punti b'mod li ma kienx ħaqna fi-Champions League. U dan għaliex is-sena l-oħra għal min jiftakar kien hemm mhux debis ta', però dik kienet l-ar waħda Milan Atletico Madrid, kien skurja li hawn u mbagħad tkeċċa kessi għal xi ħaġa li żgur ma kienx ħaqqu jitkeċċa għas niftakarx kienet u fl-aħħar minuta wara l-Atletico Madrid kienu ġobu draw permezz ta' Griezmann fuq assist ta' Ronaldo, fl-aħħar minuta ballun li jaħbad ma' id Lemar li wara ħabtu ma jitkalulu u r-referija ti penalty. Ma nafx ikux blajnuna tal-VAR, blajnuna tal-VAR, jagħti penalty għall-Atletico. Jixxuttja Luis Suarez jeleb il-Majnjan u l-Atletico rebħu 2-1. Illum, skuża Roy, illum ġara ħniżrija, mhux ħniżrija tibdissej jew porkerija tal-istess tip ħanajdu hekk. Fit-18 minuta Reece James qassam il-Mason Mount, naħseb li kienu l-aħjar bnejn ta' Chelsea. Mason Mount jiġi quddiem ta' Taruzanu, Tomori minn wara orrajt, żammu mill-flok. Però kieku veru żammu daqshekk gravi għaliex ma waqax. Għaliex xorta nnexxielu jixxuttja. Forsi kien żbilanċjat, ma xorta xxuttja, kieku kien żbilanċjat kien jolli jdeħ. Le, dan ix-xuttja u l-qgħu ta' Taruzanu. X'għamel dal-kbir referi ta' il-penalty u barra l-penalty ġi keċċi li Tomori bi straight red għax kjar okkażjoni da gol. Mhux hekk, kjar okkażjoni da gol. Mbagħad ovvjament Jorginho li mal-Italja fallihom il-penalty semma llum ma fallihx, però m'għandix għalfejn iġġorbu f'dak id-dettall. Skurjaħ il-penalty, ftit wara Aubameyang skorja t-tieni gol. Dan għaliex ovvjament bi-plejer iktar, b'gol minn fuq, b'tim fuq il-karta ħjar minn tagħna, għalihom kienet iktar faċli li jikkontrollaw il-partita. Skorja Aubameyang morna ngħid minn taħt għalkemm kellna l-opportunità ta' Giroud dak il-cross ta' Diaz li għad nisallu, sissa mhux sallu anzi, sissa ma nistax nifhem għalfejn Pioli meta daħħal lil test iddeċieda li jaqla lil Diaz u mhux lil Krunic. Għax inti kellek bżonn star power fuq quddiem, għal kellek bżonn players li attakkaw, imma Pioli deċieda li jaqla lil Diaz u jħalli hemm lil Krunic. Però cross ta' Diaz kont qed ngħid qata ġiru l-ballum Maroli. Fit-tieni ħaf ukoll kellna ftit żejr okkażjonijiet li nerġgħu niftħu l-logħba dan ma sarx. Però almenu Chelsea ma kilunix. U dik hija xi ħaġa li ħaqhom proset il-plejers tagħna. Għax tnejn b'xejn minn taħt wara nofsija lob 35 minuta bi plejer inqas tgħid kemm ħanetlef 4-5 b'xejn, ma aħna tnejn b'xejn bqajna. U dak huwa xi ħaġa li turi kemm il-Milan xorta għad hemm iċ-ċans u għad hemm l-għaqda. Li ġitna tajba li bejn Red Bull Salzburg u Dinamo Zagreb daw spiċċaw fl-tru ta' 1-1, allura ġiet il-klassifika li hemm Chelsea b'7 punti, niftakru l qabel ma labu magħna kienu l-aħħar punt wieħed daw, Salzburg 7 punti, aħna u Dinamo Zagreb b'4 punti. Issa aħna rridu żewġ rebħiet irridu mmorru ġew Kroazja u nirbħu ġew Zagreb li mhijiex faċli xejn, ifakkar li daw ġew draw 1-1 illum fil-Kroazja kontra Salzburg u rebħu li Chelsea u xejn. Orajt ma kienux iċ-Chelsea ta' Potter, orajt ma kienux iċ-Chelsea li forsi bħalissa qegħdin aħjar, però xorta Chelsea. U xorta daw tilfu
għan Dynamo Zagreb. Però sa naraw sa nitkellmu fuq naraw xi hemmhekk. Mill-bqija m'għandix ngħid li nfaħħar il-performance tat-tim ma nfaħħarx biż-żewġ players. Anzi, mhux żewġ players imma player u l-coach. Il-player Giroud li kellu okkażjonijiet għal darba tnejn li jiskorja dak il-cross ta' Diaz daqqa ta' ras li għaddit dak il-corner ta' tiegħu daqqa ta' ras li għaddit wkoll. Dak kienu ċansijiet li ma stajniex nitilfuhom f'logħba hekk. Logħba hekk kull ċans li jkollok tittamlu. Kważi dejjem fil-futbol, però bħal logħba tal-logħb li jkollok plejer inqas ma' tim b'saħħtu iktar minnek kif tellajt ballun tiskurjah. Inkella daw ħajkluk. Ma kienux però rebħulna. U ovvjament Pioli, għax nibqa' ngħidha ma nistax nifhem għalfejn x'kien ħaddaħħal lil Dest ma taqlax lil Krunic, imma taqla lil Brahim Diaz. Meta inti fuq quddiem kull m'għandek Leaw u Giroud barra Diaz. Eleb għal fuq 4-3-2. Ma it-tlieta minn huma. Benna selli jgħin aktar id-difiża, Tonali illi iva jgħin ħafna u Krunic illi jitla. Imma ma tistax tgħid m'għandekx plejer bħal pereżempju Milinkovic Savic ħansemmi plejer hekk li huwa midfielder però jgħin ħafna l-attakk jew Luis Alberto, semmi żewġ plejers tal-Lazio x'huma midfielders però jgħinu ħafna l-attakk. Hemm iżjed. Hemm ħafna iżjed hemm pereżempju naf plejer bħal Barella li jgħin ħafna. Dawn mhumiex plejers li għandna l-Milan, allura lek ma naqbilx mad-deċiżjoni ta' Pioli. Imma insomma, dil-logħba ddiet issa rridu naħsbu fil-kampjonat nerġgħu na logħba importanti naraħat mal-Verona biex imbagħad nilagħbu l-erba' mal-Monza u nerġa' jkollna l-kampjonat is-Sibt ukoll anzi mal-Monza hija s-Sibt, skużawni, bejn il-Verona u l-Monza mlogħba oħra tfixkiet mal-Monza hija s-Sibt fil-verità. U mbagħad wara traġa tiġi Champions League għal dik il-logħba li semmejt diġà kontra Dynamo Zagreb barra minn darna ġewwa Kroazja. Emmissa dik neħu naħsbu fuqha. Daqshekk għalissa il-lejl it-tajjeb eżatt wara għandu jidħol Antonello Bela bil-live reazzjoni live tiegħu wara Inter Barcellona, skużawni, Barcellona Inter li għedta kif intemmet ftit tal-ħin ilu għalikom, ovvjament għalija da tintlab għada, imma għalikom għada kif tintem il-lejl it-tajjeb. Barcellona 3, Inter 3. Id-destin jinsab lura fidejna wara logħba illi jiena inqis bħala logħba thriller, it-tensjoni kienet hemm sew fuq personali u sew anke fl-Inter Club Malta fejn kont qed nara l-logħba ma' sħabi u naħseb il-vuċi ġa qed tidher li qed majna fil-fatt nistqar magħhom li għandna kemm ħadd lożinġ ħalli anki għall-inqas din it-taħdita inkun nista' ngħidha u nkun naqra soundbite grande Inter, werja kif suppost, werja li tat risposta il-provokazzjonijiet ta' dawk il-attak suħat tal-Barcellona, il-protesti u l-biki kontinu ġimgħa sħiħa ta' Xavi
il-biki u t-tajjir kollu li taw lilna l-Barcellona issa morru bil-Kwiet il-abu nar ta' ħamis għaliex ħatajdu li għatfadal biex naddu majja guys nkunu onesti għalla ħares nfallu mal-Pilsenhom ta' fġiħ kemem qed nippretendi li naddu għal-kem ovvjament irdu nżommu saqajna mal-art u għatfadal ħafna lobiet. Niġu għall-loba tal-lum, wirja qalbenija fl-ewwel taqsima labna l-loba li pretendejt li nilabu jien, ċoe catenaccio u bil-kontrattak u kemm kienu fundamentali dawk il-long balls illi bdejna nagħtu, speċjalment fil-gowl ta' tnejn wieħed tal-Lautaro u anki fil-gowl ta' Gosens. Dawk il-long balls illi għandhom ikunu il-ħobsu l-ilma tal-loba tal-Inter għal-komplement tal-istaġun. Dan u l-lob li rridu nilabu. Ovvjament issa la xi darba probabbilment għaxek qed nibża li ġejja l-affari wara t-tazza tad-dinja jidħol Lukaku u mbagħad inkunu nistgħu iżjed nilabu dik il-logħba. Wirja ta' kuraġġ kif anke qal Simone Inzaghi fejn l-lum ftit huma il-punti negattivi li kellna u l-lum komplet toħroġ biċ-ċar kemm Onana irrid ikun il-gowler titolari għalija personali u kellha għoblek tal-logħba. Ġab ġis-safe stajbil li probabbli kieku lab Handanovic bil-rispett kollu liħ kien jispiċċa jilab laser tech instrumentali fil-gowl fil-gowl ta' 3-2 li biħmorna minn fuq. Konna sfortunati li marbaħniex biex nkunet kollox. Konna sfortunati. Imma Alla kbir u rrid jerġa' jagħti talima fil-fatt qed tiġini frażi ħammuna fuq aspett reliġjuż il-frażi tal-Bibja min jitkabbar jiċċekken għax min laba tal-arroganti tħallas bl-interessi. Lautaro Martinez, gowl ta' bomber di razza, nisperaw li dan il-gowl jgħin u jinfetaħ. Ħad gost skurja Gosens għal-kemm ikolli nistqar magħkom illi il-fatt il-lab ma bedixu wis qed nibżani Inzaghi qatalu rasu imma ta' risposta x'kif ħareġ kien skurja naħseb il-gowl deċiżiv illi bih ħriġna minn dak l-infern tal-Camp Nou punt. Gol tajjeb ukoll ta' Barella, gol tal-1-1, biss konna sfortunati li ma skurjax Dzeko reġa' llum dak il-plejer illi hemm min rema imma insomma meta nċem xi tgħid bravi u grazzi Inter u hekk għandna ħafna kummenti wkoll. Anthony Abela, għamala Forza Inter, Ronald Fsadni, għamala Gabriel Gigo, li wkoll qed jgħaddillu b'Klomar Brinkat, Grande Inter, Carmen Abela, l-inserta Tommi, nselmila u nsellem ukoll missieri li naf li qed isegwu wkoll, għamala Joseph Brinkat, plejer tal-logħba li għamil ħadd laħaq insuffiċjenza llum, però plejer ta' kollox illum kien qegħdin Dzeko l-Paġella ġej Joseph. Iżid ukoll qed nerġgħu naraw tim fl-aħħar qegħdin Vella. Il-Barcellona ħadu laħaqhom, l-arroganza l-ksuħat u x-xeni żejda u l-kummiti tagħhom ġabuni nħu pjaċir naraw ifallu milli jirbħu. Komplimenti jixirqilkom u kien jixirqilkom tirbħu wkoll. Grazzi Jadim, supporter ta' Juventus ukoll. Umiljawkom il-ħajfa bil-rispett kollu lejn kulħadd. Ronald Fsadni, Barsa arawhom issa l-black and blue għax li koħra, ma rridux jaraw flokkijiet suwed u blu fil-inħawi tal-Camp Nou. Altro che sportività. U hawnhekk qed jiġi l-kliem ta' ħabib kbir tiegħi li iżomm mal-Manchester United li minna wkoll nixtieq insellimlu fejn naħseb illum se jkoll intih raġun fuq l-arroganza sfaċċata ta' daw in-nies illi ħanejdu kollox. Bir-raġun jagħmlu lna hekk. Fl-2010 li bil-ħaqdan huwa l-flok ta' dak l-istaġun ta' memorabbli u l-flok li lbisna meta weġġajnihom għall-ewwel darba.
qed ngħidha dejjem bir-rispett kollu lejn is-supporters tal-Barcellona, Jiġifieri, ħasbu li se jmorru ġo Madrid jollu l-bandiera Katalana imma Mourinho għamillhom il-logħba perfetta u qalħhom il-barra fis-semifinali u llum wara ġimgħin jewħu u jipprotestaw u Laporta mal-UEFA u Xavi mal-midja u tilbsu x'iswed u blu sabu tim kumpatt il qallhom le illum ma tirbħux nieħdulkom il-punt aħna u dabru raskom lem. L-lum huwa video zvok b'mod ieħor ikolli nammetti Voldir fejn soltu anke wara tlaq tal-Formula wieħed tara nagħmel video żvogi bir-rabja llum qed noħroġ dak li nżomm ġimgħa sħiħax ma niflaħ l-arroganza ma tieħdok imkien. U għalhekk hu tajjeb li tkun li fil-ħajja mhux biss fil-futbol għax meta tkun arroganti u tikbirlek rasek u taħseb li xi ħaġa titlef il-ħbieb. Bilħaq rimark oħra li l-sur Marċinjak jew xi xijat jismu dak ir-referi provajt għażiża terġa' bħalma mill-sentejn ilu mal-Slavia Praga x'il-Dembele kellek tkeċċeħ mill-ewwel kważi. Apparti li sabaħa jadiri u mbagħad keċċa l-Inzaghi, Xavi logħba sħiħa jeqret, logħba sħiħa jipprotesta, logħba sħiħa joħroġ minn technical area għax ħareġ darba Inzaghi keċċih. Ħallejna trid tmur. Ħodak laħqek intu koll. Jew ħodak laħqek intu koll. U mur indanna ġoqih il-Polonja. Għarem, hekk għandi xi żjed punti xi ngħid. Fil-gol ta' Sergio Roberto forsi hemm notament żgħir li nixtieq ngħaddi lil Mkhitaryan fejn eżita ftit. Biss mbagħad ukoll għax irridu ngħidu kollha skużawni ftit għax irridu ngħidu kollox ukoll il-fortuna ridettejnhom ta' għax dak il-gol ta' 2-2 ma nafx minn fejn jagħten sabuh. Imma il-bambin kbir u ma rridx li jirbħu l-Barcellona llum. Paġelli, Onana 8.5, ġis sejf impeccabli. Kien hemm ħarġa minnhom li kienet għal-free fativa, imma l-bqija kien strumentali biex din il-logħba tieħu l-wirja li ħadet. Fil-fatt għandna kummentuha minn Trudi Kuxkiri, wirja qalbina llum Barcellona tista' tgħid għandhom żewġ timijiet b'koċ blaf, kif għadni kemm aċċennajt, li l-hom għaddejjin biħġimha u xorta ma rebħulniex. Issa, iżjed, Skriniar 7.5, De Vrij kont sentih 7, imma mel dak li żball fil-gowl ta' 3-3, 6.5, Bastoni. Ieħor li ma tantx ġobni, però sentih 6.5, Dumfries 7, Barella 7.5, Çalhanoğlu 7, Mkhitaryan 6.5, Di Marco 7, Dzeko 6.5, Lautaro 7.5 u mbagħad għandna Darmian 7 logħba difensiva fejn anki kellu daħla karamnant dak il-kisaħ ta' Dembele. Aslani 7, Gosen 7.5 skurja l-gol li fil-fema tiegħi kapaċi jkun il-gol kwalifikazzjoni. Mbagħad għandna il-Bellanova 6.5, Acerbi 6.5 u llum Inzaghi ma nistax ma ntiħx 8. Il-logħba li ribna nilagħbu kien hemm ħafna ma qablux miegħi qabel il-logħba meta ttilhom isma' guys, irridu nilagħbu Catenaccio u bil-kontrattakk. U bdew jgħidu le għax ħanarhom ġejjin. Veru, il-Barcellona stedjamna imma naħseb li dik kienet il-logħba li kellna nilagħbu llum. Catenaccio u l-fuq. Issa, minn hawn immorru għall-logħba ta' nhar il-Ħadd mas-Salernitana home illi b'umiltà trid tintlab b'umiltà għaliex is-Salernitana kif rajna kapaċi naqru l-punti anke ma' timijiet li fuq il-karta huma żjed ikkwotati minnhom. U mbagħad għandna Tour de Force naqra jibes fejn irridu mmorru ġo Firenze, il-logħba mal-Victoria Pilsen home u mbagħad il-logħba mas-Sampdoria. Messaġġ finali lis-supporters tal-Inter qabel ma nagħlaq, l-aħwa saqajna mal-art.
l-aħħar pass qabel il-kwalifikazzjoni l-lum minna pass importanti għalija. Issa importanti li din ir-ran inkomplu għaddejjin bija fil-kampjonat. Għaliex huwa importantissimu li nkomplu naqsu d-distak mimma ma n-mexxija ta' qudiem li issa anke dal-waqt għandhom il-konfront dirett. Però l-aħwa, umiltà, bl-arroganza rajna xtieħu bħalma ħadu llum il-Barcellona, bil-rispett kollu li s-supporters Katalani qed nitkellem, imma ma stajtx ma nitkellimx b'tal-mod illum. Għax kontil nżomm ġimgħa, forsi vera l-ġimgħa l-oħra ħelisilna, ma l-paroli fil-vojt sur Laporta, sur Xavi, ma jagħmel tajjeb għal ħadd. Issa moħħkom imma l-klassiko, dik biss ngħidilkom. Klassiko li għada ser niddiskutu fil-programm botta u risposta flimkien mal-logħba Manchester City kontra Liverpool u laqgħet insemmu Liverpool għada wkoll fuq YouTube ser jitla il-video tal-ħabib tagħna Kopajt Chris illum ħarruh il-Liverpool rebħu 7-1 milli nista' nifhem. Riżultat importanti ma fuq hekk se jkellimkom Kopajt Chris importanti li tissubscribjaw fuq l-istazzjon tagħna ta' YouTube għaliex dan il-programm se joħroġ hemmhekk dalwaqt kif ukoll għada joħroġ il-video ta' Kopajt Chris hemmhekk qed naraw ukoll kumment minn attentni qabela nededikaw rebħa tal-Liverpool lil Justin Tabone li ħallina l-bira. You'll never walk alone. Kondoljanzi l-familjari tas-Sur Tabone. U Anthony fil-kastier kif edna il-video ta' Kopajt Chris se joħroġ għada fuq YouTube. Bil-bqija lissa se naqafaw, ħalli anke nsejħna għagħizmija xala għandi bżonnom, għax għadna program mill-aktar interessanti. Grazzi li l-kom il-bqajtu s-segmuna matul il-lejl u Forza Inter u narġa' ngħidilkom bl-arroganza ma tasal imkien u nispera l-lum minn kellu juhu lezzjoni ħada. Ħudu ħsieb.